Il-Gvern Laburista jerġa' ma joffri l-ebda soluzzjoni biex isolvi l-problema dejjem akbar ta' traffiku fil-pajjiż. Tantu hekk li fil-budget, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna spiċċa jiftaħar li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ is-servizz ta' trasport pubbliku bħala l-unika soluzzjoni fil-waqt li suppost jara li mix-xogħol fuq it-toroq ma jbatux il-lokalitajiet. Madankollu ma qalx kif se jara li dawn it-toroq kollha li nqalgħu madwar il-pajjiż fosthom numru minnhom li baqgħu abbandonati bħal triq il-wied bħal Balzan ma jkomplux iżidu traffiku jew ħallu herba fl-ambjent. U jgħid li se jara kif se jiżdiedu spazji aktar siguri biex fihom jintużaw mezzi alternattivi ta' trasport bħal roti għalkemm ma rreferix għad tħassib ta' ħafna li l-linja ċiklisti fil-verità ma huma siguri xejn. Edward Cicluna wieħed li trasport pubbliku se jkompli jaqdi aktar faxex tas soċjetà fosthom anke b'fondi mill-Gvern li l-kumpanija responsabbli għalkemm din hi waħda privata u diġà tirċievi miljuni kbar f'sussidji mill-Istat. Dwar il-qasam marittimu, il-Ministru tal-Finanzi qisu nesa għal kollox il-ħidma li saret fl-aħħar snin biex ir-reġistru tal-bastimenti merkantili ikun l-aqwa fl-Ewropa, tant li wieħed li se jkun dan il-Gvern li jikkonsolidah. Il-Ministru għamel referenza wkoll lejn wedijiet oħrajn riċiklati jew repetuti fosthom li jkunu eżenti minn kull taxxa dawk li jixtru karozzi elettriċi jew elettriċi ibridi. Wedijiet biex in-nies jitħeġġu jużaw dawn il-vetturi u mhux dawk bil-fuels fl-istess waqt li fl-aħħar snin rajna żieda drastika fl-approvazzjoni ta' permessi għal pompi ġodda tal-petrol. Dwar l-ambjent, il-Ministru tal-Finanzi m'għamel l-ebda referenza għal fatt li biex jitwessaw it-toroq qed jinqerdu jitqaċtu jew jiċċaqilqu mijiet ta' siġar. Madankollu wieħed li matul l-2020 se jkunu qed jinżeraw siġar f'żoni differenti iżda iżolati minn fejn jgħixu n-nies u allura fejn hemm bżonnhom bħal Busket u Taqali. U fil-waqt li l-kostruzzjoni qed tkompli bla rażan ma offra l-ebda soluzzjoni għal problema tal-iskart tal-kostruzzjoni bil-kontratturi li m'għandhomx fejn jarmu l-iskart, tant li fl-aħħar ġimgħat żdiedu l-każi ta' rimi illegali fosthom fil-widien.